Fl-eżamijiet tal-benchmark jidher li l-istudenti marru l-aħjar fil-matematika segwit mill-Ingliż u fil-Malti. Jiġru dan ir-riżultati medjani miksuba f'dawn l-eżamijiet. L-eżamijiet tal-benchmark saru lejn l-aħħar ta' din is-sena skolastika fi 62 skola primarja tal-Istat, 20 skola tal-Knisja u 4 skejjel primari indipendenti. B'kollox kienu 3484 student li poġġew għal dawn l-eżamijiet. Fl-eżamijiet tal-Malti l-marka medjana kienet dik ta' 69%, dan filwaqt li fl-eżami tal-Ingliż il-marka medjana kienet ta' 70%. Min-naħa l-oħra fil-matematika l-istudenti Maltin jidher li marru ftit aħjar kif il-marka medjana kienet 75%. Dawn iċ-ċifri juru li nofs l-istudenti ġabu marka daqs jew aħjar mill-marka medjana, filwaqt li nofs liħor ġabu daqs jew marka inqas. Ir-riżultati ntbagħtu lill-istudenti fis-6 ta' Lulju, dan wara li kull karta tal-eżami ġiet immarkata minn żewġ markaturi. Madankollu dawn ma kitbu xejn fuq il-karta nnifisha biex il-markaturi ma jinfluwenzawx lil xulxin. Eżerċizzju li sar minn 110 markaturi. Il-karti fl-imkien mal-iskemi tal-benchmark se jkunu jistgħu jitniżlu mis-sit curriculum.gov.mt.